Ġirja Indipendenza kienet l-attività ġdida li l-Partit Nazzjonalista permezz ta' Team Sport tal-Partit Nazzjonalista organizza biex din is-sena jiftaħ il-festi tal-Indipendenza. Għal din l-ewwel edizzjoni tal-Ġirja Indipendenza parteċipaw madwar 400 parteċipant flimkien mal-mexxejja tal-Partit Nazzjonalista inkluż il-kap Simon Busuttil. Qabel bdiet il-ġirja Jamie Knight għamel eżibizzjoni ta' ħiliet bil-ballun. Għall-organizzaturi Ġirja Indipendenza kienet attività li reġgħet stabbilit l-isport fost l-attivitajiet organizzati bil-Partit Nazzjonalista għall-Indipendenza. L-ewwel inizjattiva ta' Team Sport PN u rrid ringrazzja anke hawnhekk l-uffiċjali tal-partit li daħlu l-isport bħala ingredjent ewlieni matul dawn l-4 ijiem li ġejjin. Nirringrazzja l-parteċipanti kollha, numru sabiħ inkoraġġanti din hija l-bidu ta' ħidma twila li rridu nagħmlu wkoll fix-xhur li ġejjin anke biex inkomplu nxettru kultura sportiva f'pajjiżna. Ġirja Indipendenza parteċipaw żgħażagħ, anzjani, familji u tfal. Nieħu gost niġri u tajt ħafna mal-ħbieb. F'Ġirja Indipendenza kien hemm spazju għal kulħadd. Tajna l-lum il-ġurnata ma narax, minflok noqgħod bil-qiegħda x'imkien, tajt li tista' tmur timxi mixja jinkella tmur tom jew jogging jew dik oħra, tajjeb ħafna. Kienet ukoll attività li tat spazju ġdid għall-attivisti. Hija xi ħaġa ġdida għall partit li qatt ma minnija. U ħassejt li għandi nieħu sem għax din xi ħaġa li l-partit iżjed tista' tikkorriġġih iżjed jagħmel kuraġġ għal ċerti affarijiet bħal dawn u jiftinna iżjed il-bibien għalina l-attivisti tal-partit. Minn Santa Venera l-Ġirja għaddiet lejn il-Ħamrun u ntemmet fuq il-fosos tal-Furjana fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil indirizza l dawk preżenti u ddikjara l-festi tal-Indipendenza miftuħa. Simon Busuttil qal li l-Ġirja Indipendenza hija attività mill-aqwa biex bija infetħu dawn il-festi.